Għal-ħabta tas-sija ta' nofsinhar inqalbet karozza fi triq reġjonali fid-direzzjoni lejn il-Marsa. Min informazzjoni li kiseb Net News jirriżulta li mara kienet qed issuq il-karozza tat-tip Seat meta għal xi raġuni tilfet il-kontroll tal-vettura ħabtet ma' barrier li jaqsam it-triq u nqalbet għal fuq is-saqaf. Fil-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili li qelbu l-karozza l-posta. Il-mara ħarġet weħeda mill-vettura iżda ttieħdet l-isptar Mater Dei għall-kura. Il-kundizzjoni tagħha s'issa għadha mhix magħrufa. Il-korsija li fiha nqalbet il-karozza hija dik li tasal għaliha minn dik l-Infrastructure Malta wesset l-aħħar ġimgħat fejn waqt ix-xogħlijiet kien qed jinħoloq ammont kbir ta' traffiku. Kawża ta' dan l-inċident it-triq ingħalqet għal xi ħin. Mara ta' 49 sena weġġet gravi wara li għal-ħabta ta' 9 ta' filgħodu tilfet il-kontroll tal-mutur li kienet qed issuq fit-triq il-wied fl-Imsida. Il-Pulizija tad-Distrett marru minnu fih fil-post u mill-ewwel stħarriġ li sar irriżulta li l-mara li hi minn raħal ġdid kienet qed issuq mutur tat-tip Yosang Mirage meta xi raġuni tilfet il-kontroll u waqgħet. Il-mara ttieħdet l-isptar Mater Dei għall-kura fejn aktar tard ġiet iċċertifikata li qed issofri minn feriti gravi. U ħadd ma weġġa f'ħabta fit-triq għal Domoro fil-Marsa. L-inċident li seħħ għal-ħabta tal-10-20 ta' filgħodu fejn persuna kienet qed issuq il-vettura tagħha fid-direzzjoni ta' raħal ġdid meta xi raġuni seħħ impatt ma' vettura oħra. Fil-post waslu l-pulizija u tim mediku li sabu lil persuna involuta barra mill-vettura. Madankollu jidher li din ma kellix bżonn għajnuna medika. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dawn l-inċidenti għadhom għaddejjin.